fit-tmiem il-ġimgħa saret l-Open Day fl-iskola sekondarja ta' Subien li ġiet inawgurata mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi il-ġimgħa filgħaxija. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Għawdex Giovanna De Buono u l-Ministru għall-Edukazzjoni Dolores Cristina. L-attrazzjonijiet ewlenin kienu jinkludu fira tal-kotba, rokna tal-passatempi, wirjiet tal-presepji, tpinġija u daq ta' strumenti mużikali minn studenti li attendu l-iskola u l-għalliema tagħhom. Kien hemm ukoll sessjoni dwar il-fotografija, wirja tal-arti u l-artiġjanat miċ-ċentru Għawċi, wirjiet ta' pjanti u ritratti illi juru l-iskola l-qadima. L-attività kienet imxandra ukoll fuq radju lokali. Din l-iskola sekondarja ġdida għas-Subien tinkludi fost l-oħrajn 45 klassi, 6 workshops għat-teknoloġija, 9 laboratorji għax-xjenza, 5 laboratorji tal-computers, 2 kmamar multimedjali u l-uffiċini amministrattivi. Il-ħsieb mar ukoll li din l-iskola tinbena b'attenzjoni speċjali għall-użu tal-enerġija u tinkludi il-bini ta' sunpipes biex parti mill-iskola tiġi mdawla b'mod naturali kif ukoll solar water heaters u it-twieqi u ma kollha bid-double glazing. Palissa għaddej ukoll xogħol fuq fażi oħra tal-proġett li huwa pjanat li jżid il-faċilitajiet fl-iskola permezz ta' ground b'terf sintetiku kif ukoll faċilitajiet oħra biex jiġu prattikati l-attivitajiet sportivi.